Palme d'intaraw dawn il-pannelli jedin fuq bejt fejn huma esposti għall-elementi naturali kollha, riħ qawwi, xita, xemx, u għalhekk importanti ħafna li l-frame jkun b'saħħtu. Toqgħod taħseb ukoll ara meta jkun hemm dawn l-istrutturi u dawn il-sistemi li jkun hemm elu fis-solar farms min jafx xi frames ikollhom. U llum il-ġurnata minn ma jkollux fuq il-bejt tiegħu jew ma jkollux aċċess biex jagħmel il-pannelli fuq il-bejt, jista' wkoll jinvesti fix-xemx billi jkun parti minn dan is-solar farm li anke huma qed tidħol. Solar farm huwa post fejn ikun hemm ħafna pannelli tax-xemx. Dan il-farm ġili sejħulu kol Solar Park jew Photovoltaic Power Station. Dawn il-farms ovvjament qegħdin hemmhekk sabiex jiġġeneraw l-enerġija. Issa dawn jistgħu jkunu tal-gvern, tal-privat, jew inkella jkunu qegħdin hemm sabiex individwi jinvestu fihom speċjalment jekk dawn m'għandhomx aċċess għall-bejt iżda xorta jixtiequ li jkollhom il-pannelli. Il-pannelli ta' dawn il-farm jistgħu jkunu fuq bjud kbar, installati mal-art f'postijiet dedikati, jew inkella jistgħu jkunu issettjati għal affarijiet speċifiċi bħal f'parking għejja sabiex il-karozzi jipparkjaw taħtu.